Għattini darba f'ġimgħa, grupp ta' immigranti iddaħħal f'pajjiżna mingħajr il-gvern ma jlissen kelma, skiet totali minn Kastilja. Kien fis-sigħat bikrin ta' filgħodu meta l-Armata daħlet Malta madwar 30 immigrant permezz ta' operazzjoni li fiha kienet involuta l-Patrol Boat P62. Net News informat li l-immigranti ddaħlu f'xatt it-tiben għal-ħabta tas-6 ta' filgħodu mhux magħruf eżatt jekk fil-grupp kienx hemm nisa u tfal għalkemm jidher li l-immigranti ġejjin minn pajjiżi fejn m'hemmx gwerra, fatt li għamilha iktar faċli għall-Gvern Malti biex issir ripatrijazzjoni. Bħalissa l-immigranti qed jinżammu f'ċentru ta' detenzjoni sakemm ikomplu l-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija. F'nofs din il-ġimgħa 50 immigrant iddaħħal f'pajjiżna f'nofs tal-lejl wara li kienu ilhom ġranet fl-ibħra tal-Lilin mill-kosta Maltija abbord il-vapur bl-isem Talja. Anke f'dan il-każ ma ħarġet ebda stqarrija mill-Gvern. Dawn l-immigranti li kienu fuq il-vapur Talja jingħaqdu mal-450 li ddaħlu Malta x-xahar li għadda u aktar minn 1200 li waslu pajjiżna fl-ewwel xhur tas-sena. Dan ifisser li sa issa fl-ewwel 6 xhur tas-sena n-numru ta' immigranti li daħlu f'pajjiżna qabżu l-1700 u kollox jindika li matul is-sajf in-numri se jkomplu jiżdiedu bi vjaġġi ma jaqtaw xejn mill-kosta Libjana lejn l-Ewropa. Fost l-aktar li qed tħoss id-daqqa ta' din il-kriżi hemm l-Italja b'700 immigrant jaslu f'Lampedusa f'temp ta' 24 siegħa.